Tħabbret riforma fit-Tribunal Industrijali blan li jitħaffef il-proċess li bih jinstemaw u jiġu deċiżi każijiet ta' ħaddiema li jkunu ġarbu ġustizzji fuq il-post tax-xogħol. Ir-riforma għandha lan ukoll li tagħti serħan tal-moħħ lil min ħaddem dan għall-fatt kumpens mhux se jibqa' jiġi kalkulat skont il-prerogattiva taċ-ċermen tat-Tribunal iżda skont parametri legali ċari taħseb ukoll għal deċiżjonijiet li jkunu aktar konformi ma' xulxin. Id-dettalji ta' riforma tħabbru mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul. Ħabbar it-twaqqif ta' kumitat konsultattiv li se jaħdem billi joħroġ setta proposti dwar kif it-Tribunal Industrijali jista' jkompli jiġi riformat. Dr. Christine Kalleja, chairperson tal-Kumitat Konsultattiv, elenkat bosta sfidi fosthom każi b'urġenza li jridu jiġu riżolti malajr u li sal-lum jintefgħu fl-istess keffa ma' oħrajn. Problemi hemm diversi, hemm dawk ta' natura amministrattiva, ġifieri fejn jiltaqa' tribunal, affarijiet ta' infrastruttura bħal jekk għandek online meeting kif ħajsir, jekk għandek xut minn barra kif ħajjixed iġdew huma kollha affarijiet ta' infrastruttura. Imma mbagħad hemm ukoll issues li jridu jiġu indirizzati dwar it-tribunal innifsu, ġifieri it-tribunal kif għandu jkun kompost, min għandu jkun il-persuna jew il-persuni li qed jiddeċidu l-każijiet. X'termini għandu jkun hemm biex jiġi deċiżi l-każ, ġifieri huwa aċċettabbli li każ idum sena, sentej, jew għandna bżonn niddiskutu li jkun hemm termini iqsar ħalli dak li jkun jieħu ġustizzja b'mod iktar effettiv. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul spjega li Tribunal Industrijali huwa korp ġudizzjarju li tratta t-tilwim bejn ħaddiem u min iħaddem fissru bħala affera importanti għax jassigura ġustizzja industrijali waqt li jissalvagwardja l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Kawżi li jiġu qudiemu jiġu deċiżi fi żmien kemm jista' jkun qasir, jagħti aktar serħan il-moħħ il-ħaddiem li ħajmur biex jiftaħ kawża quddiem it-tribunal, però anke min iħaddem. Għandna sitwazzjonijiet tal-kompens speċjalment fejn m'hemmx ċertezza legali, ġifieri tista' tmur quddiem chairperson u tingħata kompens mod u tista' tmur quddiem ġudikant ieħor u tingħata kompens mod ieħor. Dr. Ellul qal li r-riforma tittilqa l-bidliet fis-suq tax-xogħol li fl-aħħar snin mhux biss kiber iżda evolva u nbidel b'avvanzi teknoloġiċi u miftuħ ta' pjattaformi ġodda. Temm jgħid li t-Tribunal irid ikollu biżżejjed riżorsi biex min imur quddiemu jinqeda fi żmien raġonevoli.